Senjuri, nsemmilkom mill-ġdid u grazzi tal-jena għattumana l-ftit minuti kollox mill-ġdid il-programm Ribna fejn iżomkom aġġornati ta' kuljum b'dak li qed jiġri madwarna. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti għall-ex kap nazzjonalista, l-ex kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, sinonimu mal-akbar telfa elettorali li ġarrab u kol sinonimu mal-politika ta' distinzjoni firda u mibeda. Illum qegħdin naraw ir-ritorn ta' Simon Busuttil uħud mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista li mill-ġdid qegħdin jikxfu x'verament hu il-Partit Nazzjonalista. Uħud minn dawn hemm Simon Busuttil. Infatti, segwu x'qal. Simon Busuttil, l-ex kap nazzjonalista li ġarrab telfa umiljanti, però xorta ħassu tajjeb. Busuttil jibqa' wkoll magħruf għal gidba tal-igrant fil-konfront tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Fl-ħariem wara snin ma jidirx għax kien fi Brussell, Simon Busuttil li reġa' tfaċċa fil-Partit Nazzjonalista u mal-Aqda Repubblika. Għadu influenti Simon Busuttil għal-Partit Nazzjonalista, għal-soċjetà ċivili, għall-Aqda Repubblika? Jiena minnix involut. Tkellem il-belt f'attività tal-istess Aqda u nfexx jgħajjar lill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista illum sar refuġju għal politiċi kriminali. U jfaħħar lid-deputat nazzjonalista Carola Kulina. Nara l-Carola Kulina u hekk kont miegħi meta tħallna l-qorti. U lil Jason Azzopardi li xi kultant iħobbja u ftit il-fatti. Grazzi għal Jason Azzopardi ma nafx hekk hija u x'hija daw ma nsellimlu għax-xogħol kollu li għamel. Dan Simon Busuttil issa x'qed jerġa' jsib postu fil-Partit Nazzjonalista. Għal xi żmien kien assenti, hemm issa tant kemm il-Partit Nazzjonalista qed iħoss li jinsab maħkum minn diversi fazzjonijiet u tant jgħid fi stat ħażin li kif jgħid il-Malti qed jipprova jaqbad ma' kull tibna. Waqt intervista li kellu Simon Busuttil fuq podcast ma' Carbonaci, darbi ċar li qed jerġa' jpoġġi lilu nnifsu fil-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li l-partit spiċċa maħkum minn diversi fazzjonijiet li aktar ma jmur aktar qed joħorġu fid-der. Mux jimbissa, hemm oħrajn li fetħu Republicans il-milhom, nies oħrajn David Kaza, Jason Azzopardi. Imma żomm, meta skontu jgħid li jgħid il-verità, eżatt x'irid jgħid. Taf x'kien qalilhom lill-Partitarji Nazzjonalisti f'jum l-elezzjoni? Ħanfakrek. Il-feedback li għandna aħna, ġifier il-Partit Nazzjonalista, huwa tajjeb ukoll. U qalilhom li se jgħixu mument storiku għall-pajjiż. Jien nifhem l-entużjażmu tagħkom għax il-feedback li għandna aħna huwa tajjeb ukoll. Noħorġu il-voti kollha. Jekk nagħmlu hekk, allura nkunu qegħdin ngħixu mument storiku għall-pajjiż. Imbagħad Simon Busuttil jammet it-telfa, però ħassu sew li l-ammont tat-telfa skontu kien pareġġ ta' sieħbu Lawrence Gonzi. Il-voti li ġibna meta jien kont kap f'dik l-elezzjoni tal-2017-2017 kienu kważi eżatt bħal voti li bihom tilef Lawrence Gonzi meta hu kien Prim Ministru fit-2013. Kull m'hemm differenza bejniethom u tilef jidhirli b'xi 35,100 u jien 35,200. Illum ngħid kważi sorpriż kif ma tlifniex b'aktar. X'sorpriża dik? Ajjar ma ngħid xejn. Grazzi Nolan u ħana bħal dejjem inħallu fidejkom biex tarblu u taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom. Infakkarkom mill-ġdid illi għalkemm Ribna jixxandar kuljum it-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija għandna wkoll il-Facebook page tagħna Ribna fejn hemmhekk tistgħu tħallu like u żommu ruħkom aġġornati wkoll dwar dak li qed jiġri. Nażlu wkoll uħud mill-klips illi jidhru fuq it-televiżjoni fuq l-istazzjon One illi jitilgħu fuq din l-istess paġna. Intant grazzi mill-ġdid tal-li kontu magħna, nfakkarkom Ribna kuljum mit-tnejn sa ġimgħa ftit minuti qabel l-aħbarijiet. Grazzi u nsellmilkom.